B'reazzjoni għall-aħbar li l-istudenti universitarji Awċin ġew magħżula bix-xorti biex jagħmlu l-eżamijiet f'Għawdex stess, f'konferenza tal-aħbarijiet il-Forum Żgħażagħ Laburisti qal li l-edukazzjoni mhijiex lotterija. Il-President tal-Forum Daniel Micallef qal li dan huwa dritt bażiku u l-ebda student Awċi m'għandu jkun imċaħħad minnu. Qal li minn informazzjoni li ġabar il-Forum jirriżulta li għalkemm 70 student Awċi biss intażlu bix-xorti, hemm madwar 200 student li esprimew ix-xewqa li jagħmlu l-eżamijiet f'Għawdex. Dan ifisser li inqas minn nofs dawk li wrew din ix-xewqa se jkunu qed jingħataw din l-għażla, xi ħaġa li tikkuntrasta ma' dak li ddikjara l-Prim Ministru fil-ġimgħat li għaddew meta lill-istudenti qalilhom li se jtihom dak kollu li jridu. Daniel Micallef saħaq li l-proposta ta' Joseph Muscat li l-Gvern qabel magħha ftit tal-jiem bissilu hija li kull student Awċi jingħata l-għażla jekk irid jagħmel l-eżamijiet f'Għawdex. Daniel Micallef qal li l-istudenti Awċin għandhom jingħataw tweġiba mill-aktar fis possibbli dwar dan għaliex fi żmien l-eżamijiet għandhom jiffukaw fuq l-istudji tagħhom u mhux jinkwetaw dwar fejn se jagħmlu l-eżami.